li jiddisgustani huwa meta nidħol it-toilet. Tajjeb. U ta' qablek ma jkunx flaxja, jista' jkun mhux ta' qablek biss, ta' qablek u ta' qabel ta' qabelek u ta' qabel ta' qablek li tifforma dik il-lega. Jew inkella għandikom senarju ieħor. Toilet li jkun ilu ma jintuża ħafna, eżempju meta tiġi tixtri dar ġieri minn dawn l-antiki, jkun qiegħed. Ma jkunx jinten. Imma jekk l-ħares qatt jiċċaqla naqra, mhux tsunami ta' riħat inten toħroġ minn hemm. Tajjeb u minn hawn nagħmel appell, jiena kważi kważi nixtieq nitkellem mal-gvern u nagħmlu kampanja nazzjonali biex meta tagħmel pipi tiflaxxa. Mhix tqila. Issa intom bħala nisa twaġġakhom il-ħaġa li ma jniżlux is-sedid jew ma tefatwakhomx ħafna. X'taħseb inkatt. L-importanti li tiflaxxi jgħin. Issa jiena kważi b'rispett, issa nkanafu fejn naħdmu aħna, kważi aħjar ħallulkom molli, ħallhom bad niżlu. Imbagħad kemm minn niżlu jagħmlu li pjaċi. Għax qed ngħidlek ma jimmirawx. Ma nistax nifhem għall-irġieli ma jgħidluhx ta'. Jiena fil-qiegħda naħdem. Dejjem anka fil-għodu. Tieni ċans. Anka fil-għodu. Fil-għodu ikollu qatt. U anka x-xogħol li mhux ta' kien. Għan innavika ma. X-xogħol ġifieri toqgħod bil-qiegħda. Ejja dejjem. Is-serja ta'. Għax inħoss nittar għandu. Naqdi xi emails. Veri. Trejnjat u. Ejtawlek mit-toqgħod bala terġa'. Nagħmlu kamera. Ġifieri ġurna ġifieri inti dejjem ġifieri inti toilet bil-qiegħda tuża. Sakemm hu toilet li nafu. Tax-xogħol qed ibda jilgħaba, eh? Insomma, ma. Le, ahí, ahí.